Inħoss li d-deċiżjoni tal-Financial Action Task Force li tpoġġi lil Malta taħt proċedura tagħha li permezz tagħha jkun hemm increased monitoring għal pajjiżna ma kinitx waħda mistħoqqa. Filwaqt li nqis din id-deċiżjoni bħala waħda inġusta, pajjiżna se jibqa' jibni fuq il-ħafna riformi li jagħmel diġà. Għax dak li wettaqna u għadna qed inwettqu, qed nagħmluh b'konvinzjoni ta' gvern li jemmen f'pajjiż modern b'governanza b'saħħitha. Ir-rapport tal-Manival innifsu dak illi kellna f'Mejju ta' din is-sena stess kien wieħed pożittiv. Ipoġġi lil Malta bħala wieħed mill-pajjiżi li għandu l-aktar rakkomandazzjonijiet compliant jew maġġorment compliant ma' dak li jintalab mill-Manival għal kull pajjiż. Saħansitra fir-rapport tal-Manival m'hemm ebda rakkomandazzjoni fejn aħna jew maħniex compliant jew aħna biss partially compliant. B'hekk fir-rapport ta' Mejju il-Manival irrikonoxxa il-bidliet kbar li għamel pajjiżna. Wara kollox l-istess għamlu l-Kummissjoni Venezja u l-Kummissjoni Ewropea foqsma oħra tar-riformi li għamilna fil-qasam tal-governanza tajba f'pajjiżna. Mhux se nissupervjaw iżda u se nibqgħu niddjalogaw biex nikkonvinċu. Fejn hemm bżonn inwettqu bidliet pożittivi se nagħmlu dan. Wara kollox dawn huma bidliet li aħna nemmnu fihom b'konvinzjoni. Li qed nagħmluhom għall-poplu tagħna għax konvinti minnhom. Bidliet li kienu se jkomplu jsiru irrispettivament mill-eżitu tal-lum. Fl-aħħar sigħat smajna ħafna dwar il-proċess li kien hemm illum u l-impatt potenzjali tiegħu. Bħal ma' 15-il xahar ilu smajna tbassir dwar l-impatt potenzjali tal-pandemija. Kien hemm min f'Marzu tas-sena li għaddiet li preveda li se jintilfu 50,000 impjieg. Illum iżda għandna rata ta' qatt li hija anqas milli kellna qabel bdiet il-pandemija. U min iħaddem illum qiegħed jokrob għal iżjed ħaddiema. L-ekonomija reġa' bdiet tikber u se tkompli tikber. Bħalma se tkompli tkun imħarsa u msaħħa il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna. Li nista' niggarantixxi llum u li Għawdex u Malta se jibqgħu mexjin il-qudiem. Dik hija l-wegħda tiegħi. Din hija l-kelma tiegħi magħkom.